Net Television irid ikompli jkun parti mill-familja tagħkom bl-aħjar programmi ta' divertiment u lifestyle, drama u anke ta' ġrajiet kurrenti. U b'dan il-ħsieb li ġiet infassla l-iskeda l-ġdida tal-ħarifa fuq dan l-istazzjon li se tibda mit-2 li ġej il-5 Ottubru. Il-Kamra tal-Aħbarijiet se saħħaħ il-preżenza tagħha bir-ritorn tal-programmi Net Live u Newsroom u bżieda flat ta' programmi ta' diskussjoni u intervisti fosthom magħkom dritt tal-punt, il-kunsill u profili. Għad-dilettanti sportivi jirritornaw live score, replay preview u replay kompli kif ukoll sport extra. Ma tonqosx drama bit-tielet staġun ta' fattigi. Fil-waqt li Net Television se jfakkar il-50 sena mill-ewwel edizzjoni tal-ġurnal In-Nazzjon b'dokumentarju imqassam fuq qatt ta' ġimgħat. Matul il-ġimgħa, il-ġurnata hemm mimlija b'diversi programmi li jolqtu lill-familja kollha, fosthom bil-programmi Bejnietna u Kikrate. Fil-għaxija jirritornaw il-programmi Saħtek, Live and Style u Flusek. Ma joqsux ukoll il-programmi b'tema kulturali u dawk soċjo-reliġjużi fosthom meander arti u kultura u jenint fil-waqt li se tkompli tixxandar il-qudiesa ta' kuljum. Tmiem il-ġimgħa wkoll mimli bi programmi ta' divertiment għal gosti tal-familja kollha fosthom dak żmien ħelu u ritorn tal-programmi Family Affair u The Entertainers. Għal sena oħra skeda mimlija bi programmi ta' interess għal kulħadd fejn wieħed jista' jirilassa u jsegwi l-għażla wiesa ta' programmi. U min ma jkunx jista' jsegwi l-programm favorit tiegħu waqt li jkun qed jixxandar ikun jista' jarah minn fuq is-sit netondemand.mt.